Nilqakom għal programm News.mt. Illum se nitkellmu dwar il-faċilità ġdida li maniġjar tal-iskart f'Talkus ġewwa Għawdex. Proġett b'investiment ta' 10 miljun euro li minn barra li se jtejjeb il-kwalità tal-ambjent se jtejjeb ukoll il-kwalità tal-ħajja tal-Għawċin. Kif se naraw? Mhux darba jew tnejn li fl-aħħar snin telet fuq l-aġenda nazzjonali l-kwistjoni tal-immaniġġjar tal-iskart. Jgħidu li miżbla ħadd ma jrida wara bibu, u hekk hu. Iżda tibqa' wkoll realtà li tunnellati ta' skart li nipproduċu kull sena bħala poplu x'imkien iridu jmorru. Pajjiżna issa qed jadotta teknoloġiji ġodda li jtellaw l-immaniġġjar tal-iskart f'pajjiżna f'livell ieħor. Fost oħrajn, passi simili ttieħdu fil-Gżira Awċija fejn fl-aħħar jiem kien inawgurat proġett ta' 10 miljun euro f'Talkus ix-Xewkija Għawdex. Għal-Wayserv dan huwa wieħed minn att ta' proġetti li konkludiet fl-aħħar sentejn u nofs fejn tassew mill-kliem qed tgħaddi għall-fatti. Qabel ma nfetħet din il-faċilità, wara li jinġabar mill-kuntratturi privati, l-iskart ġewwa Għawdex kien imur fit-transfer station temporanja tal-qorti. Wara dan kien jittieħed bil-vetturi tal-Wayserv jew fil-landfill tal-Allis bħala parti mill-ġbir tal-Borża Sewda jew fl-impjant ta' Sant Antnin għal dak li huwa skart riċiklabbli mill-Borża l-Griża u l-Ħadra u l-bringing sites fost oħrajn. Fil-qortin kien isir xi sorting ta' materjal riċiklabbli iżda dan kien isir kollu fil-miftuħ billi l-ebda proċessi oħra ta' pre-treatment ma kienu jsiru ġewwa l-Gżira Awċija. F'Talkus issa s-sitwazzjoni se tkun differenti kif spjegalna l-kap eżekuttiv tal-awtorità Tonio Montebello. Dan l-impjant għandu tliet għanijiet. L-ewwel għan huwa li nirqgħu il-materjal riċiklabbli fejn ħejġi sorted u bailed hawnhekk f'Għawdex stess u mbagħad mibjuħ minn hawnhekk stess. Se nkunu qed nilqgħu il-Borża Sewda fejn se tiġi kkumpaktjata hawnhekk stess u mbagħad imwassla Malta f'containers tal-apposta li huma sealed biex nassiguraw li ma jkunx hemm materjal li jinżel jidrippja mit-trakkijiet fit-toroq jew fil-vapur u se nkunu qegħdin nilqgħu wkoll materjal skart goff li ser jitfarrak u jittieħed minnu l-materjal riċiklabbli u l-kumplament jinżel lejn Malta fejn jintrema fl-istess containers ukoll. Il-boros is-suwed se jinġabru mid-djar b'mod normali u jittieħdu l-faċilità f'Talkus. Dawn jinġabru minn apparat mekkaniku, jitpoġġew fuq iċ-ċinga ta' trasportazzjoni u jiġu kompressati. L-iskart ikkompressat jittieħed fil-faċilità Malta North. Fil-każ ta' skart domestiku riċiklat, dawn ukoll jinġabru mid-djar. Ġewwa l-faċilità il-boros jinħattu fuq iċ-ċinga ta' trasportazzjoni li twassalhom sal-kabina fejn isir is-sorting. Il-materjali riċiklabbli jiġu separati manwalment f'karti, kartun u plastik. Il-metall ikun isseparat permezz ta' kalamiti. Il-materjal riċiklabbli mballati jintbagħtu barra minn Malta. Imbagħad hemm il-proċess tal-iskart goff u veġetali li wkoll jibda billi jinġabar mid-djar. Fil-faċilità it-trakkijiet iħottu l-iskart goff u jippreparawh biex jitqatta'. Ma setax jonqos li sodisfatt bit-tlestija ta' dan il-proġett ikun hemm il-Ministru tal-Ambjent, anke għax l-implementazzjoni ta' proġett ta' dan il-kobor mhijiex waħda faċli. Jiena sodisfatt kif huma sodisfatti n-nies kollha involuti għaliex jiena proġett ma nħobbx inżuru biss biex nikxef l-irħama jew il-madura. Jiena dal-proġett żortu mill-inqas 3 darbiet l-aħħar sena u llum tant rajt kambjament kbir illi malli wasalt kważi ħsibt illi ġejt post ieħor biżbal. Impressjonat bit-teknoloġija użata, impressjonat bl-effiċjenza użata, impressjonat bl-indafa u l-arja nadifa li hawn kemm ġewwa l-impjant innifsu kif ukoll barra l-impjant. Minn fost id-diversi uffiċjali li attendew għal ftuħ ta' dan l-impjant, il-Ministru għal Għawdex huwa wieħed mill-iktar li jista' jitkellem fuq l-impatt li se jħalli proġett bħal dan. Għal diversi snin seta' semma l-ilmenti dwar il-mod kif kienu jsiru l-affarijiet. Qabel l-iskart kien jinġabar fil-miżbra tal-qortin u kollox għall-apert bl-irwejjob kollox, illum kollox qed isir ġo barriera taħt l-art u bekk l-iskart la jidher u waqqas ikun hemm intejjen. Iktar u iktar issa meta l-iskart se jiġi trattat hawn propju u dan wara jittieħed bħala skart nadif lejn Malta. U għalhekk anki l-poplu li jkun qiegħed jaqsam il-Gozo Channel ma jkollux dak l-inkonvenjent u l-intejjen kif qabel kien jsir fuq il-Gozo Channel. L-impjant f'Talkus sar ukoll bis-sem ta' fondi Ewropej u kif spjega s-Segretarju Parlamentari Ian Borg għal darb'oħra il-Gvern kien qed jaffaċċja sfida li jimplementa dak li ħadd ieħor waqa' lura fuqu.
L-sfida bħal proġetti l-oħrajn ta' Waste Serve u anke minnaħa ta' ġestjoni tal-fondi Ewropej kienet illi nikkonkludu dan il-proġett fil-ħin. Mhux faċli illi proġett ta' dan id-daqs jitlesta fil-ħin stipulat, imma f'temp qasir f'temp ta' 9 xhur pratikament mhux biss issa ġie implementat imma anke l-fondi Ewropej ġew assigurati u assorbiti. B'hekk seta' jkun assigurat li Għawdex ukoll igawdi minn proġetti ambjentali li jtejbu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Għax l-ambjent mhuwiex biss id-dibattitu dwar l-iżvilupp jew in-nuqqas tiegħu. Iżda wkoll l-immaniġġjar tal-iskart, l-arja iktar nadifa u għadd kbir ta' inizjattivi oħra li b'suċċess qed jimplementa l-Gvern. Il-Gvern għaddej b'diversi inizjattivi sabiex jitejjeb il-kontabilità politika fosthom bil-Whistleblower Act ftit xhur biss wara li tela. Hemm ukoll it-tneħħija ta' preskrizzjoni minn fuq politiċi. Issa hemm aktar liġijiet quddiem il-Parlament li d-dettalji dwarhom se nisimgħuhom fis-servizz li jmiss. Għexna snin fejn il-kontabilità politika għajla kienet teżisti. Iffaċċjati bi skandlu wara ieħor, esponenti ta' Gvern Nazzjonalista dejjem żammew il-pożizzjoni tagħhom. Rari kienu l-okkażjonijiet fejn intrefat ir-responsabilità politika. Ar minn hekk, anke meta nbidlet it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, l-istess persuni sabu posthom fuq quddiem jippritkaw dwar il-politika onesta. Illum mhux kollox wartu żgħar. Iżda jidher biċ-ċar li l-impenn tal-Gvern li adotta politika nadifa qiegħed hemm bis-serjetà. Liġijiet li llum jittieħdu bħala ovvji iddaħħlu fl-ewwel xhur ta' dan il-Gvern, anke jekk kienu ilhom ikunu mwiegħda snin minn ta' qablu, bħalma huwa l-każ bil-Whistleblower Act. Hemm liġijiet oħra li ddaħħlu biex iżidu trasparenza, fosthom il-preskrizzjoni fuq il-politiċi li tneħħiet darba għal dejjem. Dawn huma biss żewġ ħoloq minn kullana ta' proposti li l-Gvern se jkun qiegħed jagħtu tul din il-leġislatura. Għax dak li ma sarx f'25 sena ma jistax isir f'sentejn u nofs. Hemm affarijiet oħra li aħna beħsiebna li nagħmlu għalulna din il-ġimgħa għaliex intom fil-manifest elettorali wettu illi tagħmlu l-hearings għaċ-chairman tal-awtoritajiet regolatorji. Iva wednija. Ħawet huwa jien safenna fien qegħdin 2015. Il-mandat elettorali tagħna jiskadi 3 snin oħra u ħankunu qegħdin huwa. Ma' din il-proposta hemm oħrajn li diġà huma skedati quddiem il-Parlament. Hawn ukoll qed nitkellmu fuq liġijiet li Gvern Nazzjonalista m'għamilx minkejja li kien elett f'leġislatura wara oħra. Ewlieni fost dawn hemm lat dwar servizzi parlamentari li se jkun diskuss f'Jannar u li hu maħsub biex iżid l-awtonomija u l-effiċenza parlamentari. Att li jekk jgħaddi ifisser li jinħoloq korp kostitwitu awtonomu li jipprovdi servizzi amministrattivi u ta' sapport lill-Kamra tad-Deputati, membri u kumitati tal-Kamra. Dwar dan tkellimna mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech. L-att li ħanibdew niddiskutuh f'Jannar ħajati saħħa iktar lill-Parlament, ħajkun iktar indipendenti, ħajkollu iktar indipendenza amministrattiva li tkun tirrifletti wkoll ir-realtajiet li għandna llum il-ġurnata li hemm bżonn. Fost is-servizzi li se toffri din l-entità mmexxija mill-Speaker tal-Kamra hemm proviżjoni ta' parir fuq proċeduri parlamentari, manteniment u sigurtà tal-Parlament u rrapportar preċiż tal-proċeduri tal-Parlament u l-Kumitati. Att li se jagħti aktar poter lill-Speaker fl-amministrazzjoni tal-Parlament. Minn barra li jkompli jwettaq proposta elettorali oħra, il-Gvern hekk ikun qiegħed jiżgura aktar indipendenza fit-tmexxija tal-Parlament, filwaqt li jgħin lill-membri parlamentari li d-Deputat Prim Ministru fakkar mhumiex full-timers f'ħidmithom. U nemmen li b'dak il-mod aħna nkunu barra nkunu laħħaqna ma' dik il-proposta tal-manifest elettorali li għadna ħna ħnamlu l-affarijiet iktar trasparenti, ħnamlu b'mod iktar li nagħtu awtonomija għall-Parlament, nkunu qed ukoll ngħinu lill-membri parlamentari individwali biex jilħqu l-għanijiet tagħhom b'mod effettiv u effiċjenti. Fil-fatt din l-entità li titwaqqaf tista' twassal riċerka lil membri parlamentari dwar leġiżlazzjonijiet diskussi. Għall-inqas il-membru parlamentari ta' żewġ naħat ikun iktar infurmat
tajjeb fuq dik il-leġiżlazzjoni kun jista' jagħti kontributu added value veru. Ħafna drabi għandek problema li mhix dejjem is-suġġett prinċipali jiġi indirizzat kif suppost. U aħna jidrilna li biex ikun hemm iktar maturità, iktar professjonalità, allura rridu nagħmlu ċertu faċilitajiet, però rridu nibdew billi nagħtu l-poteri amministrattivi lill-Parlament. Bħalma membru parlamentari għandu jkollu riżorsi biex jaħdem għandu wkoll ċertu obbligi. Għalhekk il-liġi dwar l-att dwar standards fil-ħajja pubblika li tiegħu tiġa sar l-ewwel qari. Dan huwa żvilupp fundamentali fejn il-punt ewlieni hu li jinħatar kummissarju għall-etika. Ħajkun hemm dal-kummissarju li ħajkun indipendenti u imparzjali li jara li l-membri parlamentari kollha jkunu qed jimxu skont dan il-Code of Ethics li ħajkun hemm dawn l-standards li ħajkunu miktubin u l-kummissarju li jiġi nominat u jiġi approvat ikun responsabbli li jara li da qed jiġi attwat. Dawn il-passi qed jittieħdu għaliex il-Gvern tassew jemmen fil-kontabilità. Fil-fatt din hija part mill-kontabilità li aħna rridu li jkun hemm kontabilità, ovvjament kull sistema mhix perfetta u aħna nafu li aħna qasatnu perfett, però rridu wieħed għall-inqas jibda l-proċess ħalli jkun hemm iktar kontabilità fejn tidħol l-imġiba u l-kondotta u l-istandards li kull membru parlamentari għandu jaddatta u matul il-leġislatura kollha. Dawn il-liġijiet jiġdu l-impenn tal-Gvern li adotta stil ta' politika ġdid, tassew stil ta' politika onesta. Anka jekk diffiċli li wieħed ikun perfett 100%, żgur li r-riżultat tal-Gvern huwa aħjar minn tal-oppożizzjoni ta' Simon Busuttil, għax Busuttil m'għandux għalfejn jistenna li jkun fil-Gvern biex jaġixxi. Diġà kellu testijiet qudiemu u fallihom. Bħal meta ried il Giovanna De Bono u il-Joe Cassar fil-grupp parlamentari anka jekk kontrihom kien hemm akkużi serji. Għandu wkoll testijiet oħra li ta' min jindirizza jekk irid li jittieħed bis-serjetà. Fosthom id-deputati tiegħu li ma ħallsux lura żieda fl-onorarja u oħrajn li jaħdmu fis-settur pubbliku u qajla imorru għax-xogħol. Għal-kap tal-oppożizzjoni l-ewwel ħaġa idur fuq ta' madwaru fuq ix-shadow ministers tiegħu u jgħidilhom ħudu paċenzja biex li ma twaqqawniex għaċċajt u biex nibda nkun kredibbli tridu tagħtu dak il-1,000,000 euro li ħadtu bejnietkom lura. It-tieni ħaġa forsi iktar faċli. Jgħid id-deputati tiegħu li huma impjegati mal-Gvern biex jieħdu paċenzja u jibdew jidħlu għax-xogħol. L-isfida hija ċara. Anka l-kap tal-oppożizzjoni jrid jgħaddi mid-diskors u l-kidba għal fatti. Tajt sa jilqaħħa, sa issa ilu aktar minn sentejn jaħraba. Facebook u YouTube, żewġ għodot teknoloġiċi li ħafna jagħmlu użu minnhom. Fuq Facebook One News għandu paġna u fuq YouTube One News għandu channel, għalhekk inħeġġixkom tagħmlu użu minnhom. Grazzi tal-li bħal dejjem kontu magħna l-kumplament tas-sera tat-tajba.